Persuni b'abiltajiet differenti li jagħmlu użu mis-servizzi ta' Aġenzija Support se jgawdu minn 15-il vettura ġdida illi jingħaqdu mal-Aġenzija. B'kollox issa din għandha 34 vettura disponibbli għal dan il-għan, bl-aħħar vetturi jinxtraw b'nefqa ta' €325,000. Catherine Farrugia, om tifla b'abiltajiet differenti, spjegat kif dawn il-karozzi se jiffaċilitaw ħajja binta li ta' kull ġimgħa tattendi it-terapija. Tkun qed tistennih dak il-mument li jiġu għaliha u mhux tal-li biss jgħinu lilha, imma anke lilna l-ġenituri huma jgħinu. Il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Support, Ruth Xiberras, saħqet li permezz ta' dawn il-vetturi, dawn il-persuni se jkunu jistgħu jaqdu l-bżonnijiet tagħhom f'Malta u f'Għawdex. Daw il-vetturi se jkunu qed jintużaw miċ-ċentri ta' matul il-jum, mid-dar residenzjali u anka mill-familji fil-komunità li aħna naqdu għall-appuntamenti u anka appuntamenti importanti li jkollhom. Qabel konna limitati biex nagħmlu ċertu appuntamenti u ħarġiet speċjalment għal dawk il-persuni li jużaw is-siġġu tar-roti, illum se nkunu nistgħu nagħmlu dan. Is-Segretarju Parlamentari Silvio Parnis stqar li dawn il-vetturi se jagħtu l-opportunità lil ħaddiema tal-Aġenzija biex jorganizzaw aktar attivitajiet għal benefiċjarji tagħhom. B'dawn il-vetturi issa il-persuni b'diżabilità li jattendu iċ-ċentri tagħna nkunu nistgħu nagħtuhom servizz aħjar. Persuni b'diżabilità jibqgħu priorità fil-ħidma ta' dan il-Gvern. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.